Bħalissa f'pajjiżna għandna total ta' 180 student li għadhom qed jistennew sabiex jingħataw LSE. Dan ħareġ mill-mistoqsija parlamentari li saret lill-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima mix-Shadow Minister għad-drittijiet tat-tfal grazzi għall-Attard Previ. Meta kien qed iwieġeb għal din il-mistoqsija parlamentari, Clifton Grima qal li l-iktar applikazzjoni pendenti li hija antika tmur lura għal Ottubru tas-sena 2022. Dan ifisser stennija ta' 15-il xahar sabiex student ikollu l-għajnuna li għandu bżonn matul il-lezzjonijiet fl-iskejjel kemm dawk primari kif ukoll sekondarji. Dan kollu juri li issa anke fis-settur tal-edukazzjoni hemm waiting list sabiex l-istudent jingħataw dak li huwa tagħhom bidritt. U quddiem din is-sitwazzjoni jidher li l-Gvern ftit li xejn qed jieħu azzjoni bin-numri ta' persuni jistennew LSE qiegħed dejjem jikber. Huwa fatt magħruf li dan il-qasam qed ibati sabiex isib ħaddiema li jridu jkomplu jew saħansitra jibdew professjoni fis-settur tal-edukazzjoni. Dan minħabba li l-kundizzjonijiet tax-xogħol mhumiex kif wieħed jistenna, bil-pagi ma jirriflettux il-ħidma tal-edukaturi. Fil-fatt bħalissa għadhom għaddejjin it-taħdidiet bejn il-Union tal-Għalliema u l-Gvern dwar il-ftehim kollettiv tal-edukaturi. Dan hekk kif qatt ma kienx hemm qbil bejn iż-żewġ naħat sabiex jiġġedded dan il-ftehim kollettiv. Apparti dan fl-Emkas għadhom għaddejjin l-azzjonijiet industrijali min-naħa tal-edukaturi għax anke f'dan il-każ il-Gvern għadu qed ikaxkar saqajh biex jintlaħaq qbil dwar il-pakkett finanzjarju tal-edukaturi. Konsegwenza ta' dan qed jispiċċaw ibatu wkoll l-istudenti fejn sal-lum għadhom mhux qed jingħataw il-marki tal-assignments u tal-eżamijiet.